Nilqakom għall-programm ieħor Il-Politiku. Lejla ġew l-istudju miegħi nerġa' nilqa' s-sur Neville Gafa, nirringrazzjak tal-li lqajt l-istedina tagħna, kif inti qabel kollox. Alright, ninsab tajjeb, grazzi. Grazzi għall-istedina u nsalem il-kulħadd kum qed jarana. Mela llum ħanerġgħu niddiskutu bosta issues li inti tikteb fuq il-blog tiegħek b'mod regolari għax ħafna minnhom qajmu interess li sfortunatament fil-fema tiegħi il-mainstream media ma semmi xejn minnhom. U nistgħu forsi nibdew dal-aħħar qed issemmi spiss il-Pawlu Paċ. Inti da eżatt fuq xi akkużajtu u xi ħaġa da mill-akkużi li saru kontrih. Issa jiena ma qed nakkużah b'xejn għax jiena m'iniex il-qorti imma u laqas investigatur, però għamilt valangata mistoqsijiet li u s'issa du la ċaħat u ma kkonferma xejn milli qed ngħid. U nagħtih parir lis-Sur Pawlu Paċ aħjar jaġġel ifittex jibda jwieġeb għax ġejjin ħafna aktar u ġejjin ħafna aktar serji issa. U nassigurah li min għandu jsegwi qed isegwi x'qed insaqsi jiena. Issa da kollu li qed tikteb inti dal-aħħar però hawn min qed jargumentaw ħafna nies da m'għandux ikun hemm l-istituzzjonijiet jew il-gvern li jara li ċertu nies li forsi qed jinnaf jiġu mistoqsija daw l-affarijiet ikun hemm xi ħadd li jirrispondi u jara li qed isiru hekk le jittieħed azzjoni kif tittieħed ma' nies oħrajn. Suppost l-istituzzjonijiet Malcolm hemmhekk qegħdin u suppost l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu tajjeb. Imma sfortunatament qegħdin f'perjodu li kulħadd jibża jieħu azzjoni. Naħseb dik il-problema jien anki meta ħanħallu ta' Pawlu Paċ. Insemmu l-oħrajn ukoll. Insemmu dawk l-4-5 membri parlamentari li għamilt ilment quddiem il-Kummissarju tal-Standards. Ma kellix għalfejn nibdejha jien din. Jiena ċittadin komuni, u da kulħadd jaf x'kienu qegħdin jagħmlu ġieri nisperaw issa li għall-inqas xi ħadd beda u xi ħadd ikompli minn fejn bdejt jien fejn jitlu dawn il-każijiet. Jien nintaqgħu ħafna nies bħalma tintaq inti, Demen in the street hemmhekk ħafna nies qed igergru. Għax semmej dal-każ tajjeb ħafna inti ta' daw il-membri parlamentari. In-nies jgħidulek melek jiena naqbes il-kont tal-VAT b'jumej. Nirċi fil-multa, ovvjament irid inħallas hawn dal-affarijiet u anke affarijiet oħra, u da kważi ifhimni tal-oppożizzjoni jagħmlu li jridu u speċi l-gvern mu jagħmel xejn fuqhom. Ovvjament daw minnu laburist qed iweġġeb dal-affarijiet. Naħseb anke minn mhux anke minnu nazzjonalista fl-aħħar mill-aħħar u kull minn mura x-xogħol għandu jmur għax-xogħol u jibda mill-ewwel minuta sa aħħar minuta. Dana li qegħdin nitkellmu dwarhom hemm minnhom qatt ma resqu lejn ix-xogħol. Jieħdu pereżempju il-flus tal-petrol tal-karozza. Imorru jagħmlu xogħol privat fil-ħin li suppost qegħdin waqt il-post tax-xogħol. Daw l-affarijiet, din l-evidenza jiena għaddejta lill-Kummissarju tal-Standards. Issa nħallu lill-Kummissarju biex jaħdem u jagħmel l-investigazzjoni tiegħu dwarhom. Issa inti tista' tgħid wieħed mill-ftit nies li at least b'mod open tikkritika wkoll il-ħażin li kienet tagħmel Defni. B'daqshekk ma jfissirx ovvjament li taqbel li din inqatlet, però għandek kull dritt li tikkritika l-affarijiet li fil-fema tiegħek saru ħażin. U laqqas taqbel ukoll li hemm sala msemmija li ġewwa l-Unjoni Ewropea. Għalfejn tagħmel dan? L-ewwel nett eżatt jiena nerġa' nikkundanna l-qtil tagħha. Aħna naħseb ħadmu favur lat li sar. Imma iva naħseb tajb li nsemmu min kienet eżattament Defni Caruana Galizja. Fej issa kondinna snin nisimgħu kemm kienet mara tajba u kemm kważi qaddisa din il-mara, imma din il-mara kienet akkużata violenza domestika, evażjoni ta' taxxa, kienet tikteb artikli mimlija bibeda, jiena daw fuq daw qed nafas u naħseb dina m'iniex qed nivvinta xi ħaġa minn moħħi dawn huma fatti. Dawn huma fatti. Anki dina semmit sara li kif qed tgħid inti bħalma tgħid inti tajjeb, laqqas biss jafu min il-mara. Jiena qed tisma' issa wasal iż-żmien li nuru lid-dinja mhux l-Ewropa, d-dinja min kienet Defni Caruana Galizja. Kemm fit-tajjeb u ovvjament kemm fil-ħażin. Eżatt. Mela, hemm NGO li ta' spiss jorganizza insomma ħafna protesti ġewwa Malta huwa l-NGO Repubblika. Inti taħseb li l-Gvern Malti da jibża
jikkundanna forsi xi membri minn tagħhom li jkunu wkoll qed jagħmlu affarijiet li forsi mhux vera, li jgħidu xi affarijiet li mhux vera jkunu ġraw, u kważi kważi il-protesti jsiru skont min jagħmel il-każ. Mhux volderi jekk tagħmlu inti saraħ rażak jipprotestaw, jekk jagħmlu xi ħadd ieħor forsi le. Taħseb il-gvern jibża minnhom daw. M'għandix dubju, naħseb min qed jisma'na u jarana barra naħseb jaqbel miegħi. Ħanerġa' nfakkar, daw Repubblika kull ma huma 932 membru. Iżda mill-każin tar-raħal tal-banda. Minn daw qed jibża l-gvern. Minn daw qed inżommu pajjiż kważi maħkum. Minn din il-klikka ta' nies. Klikka ta' mibeda, klikka ta' negattività, ma tisma' xejn pożittiv minn għandhom lajtu proposti kif għall-inqas biex jagħtu sosten ta' dak li qegħdin jgħidu, minn daw qegħdin nibżgħu aħna. U għalhekk waħda mill-passi li ħadd jiena nibda mmur fuq il-monument tal-assedju kbir biex ikun hemm counter qed tifhimni. Mhux one-sided, ma huma jistgħu. Tajjeb huma jistgħu, imma inti ma tista' tagħmel xejn. Ma tistax tikkritikhom. Ma tista' tagħmel xejn illi iddejjahom. U inti meta tieħu l-plakar żuwek, lilek qegħdin jaqlawhom lok wara f'dik għax dawn niftakru meta kienu jaqalaw tagħhom. Dara kien isir. Dara kif mis-plakar tagħhom isek missejt it-tabernaklu. Tajjeb sagrileġġ. Hemm huma ma jiddejqux ineħħu tiegħi ta' kuljum. Jiena mmur impoġġi u ma jneħħuhom. Saħansitra ġieli sarquhom, ġieli mmur l-għadha ma nsibhomx hemm. U jien qedtilhom tistgħu ddummu tisirqu tneħħuhom xi ħanibqa' nagħmilhom. Ħanibqa' nagħmilhom sakemm dal-monument xi ħadd jiddeċiedi. U biex jitnaddaf darba l dejjem. Jien ma rridx tiegħi, ma rrid ta' ħadd. Imma qed impoġġi tiegħi biex ikun hemm bilanċ. Imma naħseb il-gvern u kemm il-rati tal-ġustizzja għandhom jaraw dil-kummedja li tisseħħ issa. Għax di kummedja issa qed tkompli tikber. Il-qudiem ħanpoġġi iktar placards u b'aġenda differenti. Ġifieri issa sta għalihom. Issa jew ħan nibqgħu nħallu dal-monument isir miżbla. Jew inkella ħantuħ il-ġieħ li ħaqqu l-monument u jerġa' jitnaddaf bħalma kien. Inti semmejt li l-gvern kważi jisu ostaġġ ta' dan l-NGO u forsi xi ftit NGO oħra. L-istess ukoll però jgħidu għall-Partit Nazzjonalista wkoll li jisu ostaġġ tagħhom u fil-verità nafu fil-passat reċenti x'għamlu da fil-Partit Nazzjonalista. Taħseb parti mill-biża tal-partit hija li kważi daw għandhom is-simpatija assoluta tal-mainstream media, volli daw kważi dejjem fit-tajjeb ikunu. Il-mainstream media għalfej huma magħhom. Qatt ma tara artiklu wieħed bi kritika lejhom. Bħalma qed inti dawna dik klikka ta' nies daw Repubblika, daw kienu kaġun ta' diġà żewġ telfiet tal-Partit Nazzjonalista. U ħajkunu kaġun għat-telfa li ġejja wkoll. Ġifieri jekk in-nazzjonalisti ħajibqgħu jassoċjaw ruhom magħhom, daw ħajersqu lejn telf oħra. U bħalma bdejna ngħidu aħna qabel programm ma tantx jidher li jistgħu issa jinħallu minnhom għax d-deċiżjoni msamħaduha mill-ewwel in-nazzjonalisti. Imma dinna problema tagħhom mhux tagħna. Aħna li meta jibqgħu Repubblika, il-Partit Laburista jibqa' jirbaħ. Il-problema hija waħda. Jekk xi ħadd minn tagħna jassoċja ruħu magħhom. Għaliex kull min jassoċja ruħu ma' Repubblika ħajitlef. Qed nibgħat messaġġ, nispera li l-messaġġ jasal għand min għandu jasal. Fodri da taraħ dal-periklu li hemm nies li jisom fil-Partit Laburista anka. Iva, untouchables. Da ma jmisshom ħadd anke mill-gvern. Insih il-partit, anke mill-gvern ġifieri. Għana ġanajt ikun żball kbir jekk nibqgħu nassoċjaw ruħna magħhom. Għaliex kull min jassoċja ruħu ma' Repubblika ħajitlef. Issa hemm ftit ilu wkoll fuq il-blog tiegħek ktibt li hemm xi ordni li mill-qorti li jittieħdu passi kontra Dr. Jason Azzopardi għax da filmja lill-Prim Ministru Robert Abel u l-Ministru Jonathan Attard ġewwa l-qorti. Għalfejn din xi ħaġa bħal di wkoll fil-medja tista' tgħid ma deret imkien. U niddubita derit ukoll fil-medja tal-Partit Laburista. Issa għandi d-dubji li wkoll jiena. Kultant nibda naħseb li joħlom ta' bil-lejl u ktib ta' mingħajr ma naf. Għax niġi f'dubju le skit is-silenzju perfett ma nistax nifhem. U taħseb dan nuqqas tal-medja li ġej f'dal każ mill-medja tal-Partit Laburista x'daw supposta din hemm
biex jagħtu puxjatura l-partit. Li da silenzju kollu fuq daw speċi daw in-nies qed iwarrab laburisti ġenwini mill-partit. Dawn bħal metlek diġà dawn huma nies untouchables. Ħadd ma jażżarda jitkellem fuqhom. U ħandur għall-Partit Laburist issa tibqgħux taqgħu f'din nassa għax il-Laburist hemm barra mdejjaq ħafna b'dil-biċċa xogħol. Mhux tal-lum mdejjaq tal-lum irrabjat. Tibqgħux taqbżu għal dawn in-nies. Kalmedna dawn huma klikka ta' 900 b'kollox ma nistgħux nibqgħu aħna naqbżu għalihom u nattulhom dik il-kelma nattulhom aktar milli naqbżu għalihom. Għax il-Laburisti issa m'għadhomx ignoranti, qed jindunaw. U anki, u mhux il-Laburisti biss, anki dawk in-nies illi ġenwini u dawk il-floating voters qed jindunaw. Illi iż-żewġ partiti għandhom aġenda waħda kważi tista' tgħid illi jattulhom. Bdiet ittieqaf. Issa wkoll semmejt riċentament hemm fejn Dr. Paul Borċolivier li kien ex-segretarju ġenerali tal-PN qed jokkupa wkoll xi post illegalment mis-sena 2010 u xorta waħda da baqa' fih. U kollek mhux se jeżball illum anke temporanjament il-mara tiegħu qiegħda segretarju ġenerali tal-PN jew qiegħda involuta fil-PN. Il-gvern fil-każ tal-art li qed jokkupa b'mod illegali għalfejn mhux azzjoni għax ukoll jibża minnhom. Jiena naħseb d-domanda ma tantx istaw iġibilek, jiena ma naħseb iktar għandu iweġib għall-gvern jew l-awtorità tad-djar, dal-każ ilu għaddej snin, ormai issa huwa segret magħruf jaf kulħadd bih, jidher li dejjem ħajjettieħdu passi, batulu kemm il-darba it-tri u avviżi u da sfaċċatament jinjorhom, jiġifieri idu ngħidu kollox saru tentattivi imma mhux biżżejjed. Inti jekk nagħmilha jien jew inti wara t-tieni tielet notice jiġu u jiżgumbrawna. Tajjeb, imma dan għax Dr. Paolo Borċolivier dan jista' jagħmel li jrid. Fuq ir-rigward tal-mara tiegħu, jien mhux qed nattakka l-mara tiegħu ħaġa privata. Ħaġa privata imma tajjeb li nkunu nafu, anke nazzjonalisti stess ikunu jafu. Illi għalkemm da djun kollha li għandhom dinha baqgħet fil-kariga li kellha qabel, baqgħet tieħu l-paga tajba li kellha qabel, sagrifiċċji ma sarux min-naħa tal-familja Paolo Borċolivier. Issa għadna kemm sinna nafu li hemm xi 30 miljun euro dejn. Jiena dak kull argument mela ħafna ħaddiema tkeċċew nazzjonalisti mid-dar ċentrali. Imma imbirka s-sapjenza talla l-mara ta' Borċolivier għandna paga li jew. Issa tikkritika fil-verità ħafna lill-Partit Laburista li l-nies tiegħu stess qed jinsihom fosthom reċentament semmejt il-Helena Dalli fejn laqqas kważi jirringrazzjahha tas-servizz li taqbel jew ma taqbilx magħha li għamlet. Tista' forsi tiftaħ daqsxejn iktar fuq dal-punt u kif daw in-nies speċi kollha li tajb jew ħażin daw ilhom Laburisti tista' tgħid mitwelid taw servizz. U jisu donnu kważi il-Partit Laburista jistħi jgħid li kienu miegħu daw. Jiena ħanibdew fuq ta' Helena Dalli. Jiena dwar ta' Helena Dalli wara dak id-diskors tal-Prim Ministru kelli diskursata mal-Prim u l-Prim għalli Neville għalli kien żball ġenwin u jiena nemmnu. Ġifieri, okej, nesija, u ma kellix tintesa Helena Dalli. Imma nemmen li kien żball ġenwin u mbagħad fil-fatt ħareġ u kiteb u rringrazzja wkoll tax-xogħol li għamlet. Imma iva, hemm ħafna nies li ġew imwarba u ġew minsija. Ishom qatt ma kienu parti minn dan il-partit, minn dan il-moviment, minn dan il-proġett ekonomiku li sar madwar f'dawn l-aħħar 10-11 sena. U dika l-Laburist weġġa' nemmen li rridu nerġgħu nħarsu daqsxejn fil-mera, ngħidu isma' aħna minn fejn tlaqna. Aħna kif qegħdin hawn. Bis-saħħa ta' min. U nerġgħu nibdew nirrikonoxxu n-nies. Nerġgħu nibdew nistiedu daw in-nies biex jiġu lura. Ħalli jagħtu l-kontribut tagħhom bħalma kienu qed jagħtu qabel. Issa, ftit ilu reċentament irreżenja l-Ministru Clayton Bartolo, inti kont wieħed milli ddefendejtu. U bosta staqsew malfejn x'hemmx tiddefendi. Jiena ddefendejt il-Clayton Bartolo. Ma ddefendejtx l-att jew ir-reat li sar. Iwa, jiena nemmen li ma jistax ikun nibqgħu narmu n-nies. Ma jistax ikun kif
xi ħadd minn tagħna jikkritika xi ħadd minn tagħna stess jikkritika xi ħadd minn tagħna, naqbdu warbuhom u narmuhom mill-ewwel. Jiena biss tal-Clayton appoġġjajt il-Clayton u anke il-Clint fl-istess ħin. Ġifieri binerġa' ngħid, appoġġjajt il-Clayton. Issa dik mhux ħadħol fiha jiena, imma il-Clayton bqajt nappoġġjah sal-aħħar għax wara kollox huwa parti mill-familja tagħna. Qatt ma ħadd inti li għandek il-lealtà kbira speċi lejn Joseph Muscat. Inti ovvjament hemm diversi akkużi kontrih, però da s'issa qatt ma nstab ħati mill-qorti fuq xi affarijiet. Għadek temmen fieħu li xi darba da ħanaraw comeback tiegħu għax hawn min qed jgħid ukoll li da xorta qed jaħdem issa minn wara l-kwinti diġà fil-partit. X'taħseb? Jiena fiduċja għamja f'Dr. Joseph Muscat. ċertismu li il-każ li għaddej bħalissa se jaqgħu ħajsir frak. Issa li saqsejtni inti jekk jerġa' jiġi lura jew le daka nħallija f'idejh. Xi darba jiġi. Dik hija deċiżjoni li għandu joħodu kull programm li mmur isaqsuni u l-istess weġiba nagħti ġifieri. Imma nemmen illi heavyweight fil-partit bħal Joseph Muscat naħseb għandna bżonnu ħafna anki f'dan il-mument fejn qed naraw illi il-Partit Laburista ma tantx għadu simpatiku mal-elettorat bħalma kien dal-aħħar snin. Biex nżidu daqsxejn hekk domanda wkoll ta' malajr. Joseph Muscat ovvjament kien beda it-triq biex bidel l-ekonomija u qed ikun hawn iktar nies ġol pajjiż, però kienet issir ħafna investiment fuq l-infrastruttura wkoll dak iż-żmien, volta kienu jiġu n-nies imma eżempju għamilna flyovers u hekk. Issa ħafna nies jikkritikaw dal-aħħar qisu ftit snin li ġara. In-nies baqgħu ġejjin, anzi żdiedu. Hemm donna l-infrastruttura jisa waqfet u jew jinnaf jagħmlu x'imkien jerġgħu jaqalgħu. U għat ikun hawn nafdew minn biex wieħed dik. Voldri taħseb li n-nuqqas forsi tal-management li kien hemm dak iż-żmien qed jinħassew issa. U n-nies għandhom raġun jgergru fuq ċerti. Jiena taf li jiena bla kantonieri ma noqgħodx m'għandix ħajta fil-sieni, tidher differenza kbira minn meta kellhem pereżempju Freddy Kazzopardi, CEO ta' Infrastructure Malta. Minn dak anki Ivan kien għamel Ivan Falzon kien għamel ukoll ċertu xogħlijiet illi kienu jinħassu, imma dal-aħħar morna lura. Speċjalment il-mismanagement li jew bej id-departimenti tinduna, ġifieri qabel meta ħajibda xi xogħol xi proġett fi triq, ikun hemm kulħadd involut. Dak il-water services għandek diversi dipartimenti, illum tinduna u llum. Għax traqjala u erba' darbi. Eżatt. M'hemmx il-management li kien hemm qabel. Dini għalhekk hawn ħafna gar għax il-management m'hemmx management li kellna qabel. U n-nies volder qed ifhem moment li da ħajgergelek xi ħadd għalawlu triq tliet darbi erba' u kienet li jispiċċaw fallu għax dik il-verità hekk. Mela, issa ħanaqbżu daqsxejn fuq l-Unjoni Ewropea. Ftit ilu kien hemm l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew mhux f'Malta biss mal-Ewropa kollha. Ir-riżultati kienu ċari li speċi l-lemin u l-lemin estrem żiedu sew, però daw iddeċidew li jibqgħu imexxu l-istess tnejn min-nies l-Ewropa. Inti taħseb li ħajkonna more of the same jew ħajinbidel xi ħaġa? Dejna kważi tajt qalbi li ħajinbidel xi ħaġa. Jekk naraw kif titkellem Roberta Mezzola, kif titkellem Verhoeven, ġifieri more of the same qed naraw, anzi issa bħal nitkellem personalment qed ninkwita iktar għaliex issa qed jimbuttaw iktar l-importanza li għandna nkunu self-sufficient anke fejn tidħol difiża. Dik xi ġifieri daw għandhom ħsieb li jarmaw iktar l-Unjoni Ewropea militarment. Hemmhekk ninkwieta jien l-iktar għaliex aħna Malta aħna pajjiż newtrali. Ma naħsibx li għandna nipparteċipaw ħafna, anzi mhux tal-li għandna noġġezzjonaw għal dawn l-idejat għax għalissa dawn idejat imma nafu kif timxi l-Unjoni minn idea mbagħad tibda ssir pjan. Issa semmejt inti fil-fatt il-militar. Huwa fatt li minn meta bdew is-sanzjonijiet li pruvaw jagħmlu fuq ir-Russja. Ir-Russja llum qabżet ukoll mill-aħħar programm li kellna il-Ġapan ukoll ġiet ir-raba ekonomija fid-dinja u l-Ġermanja tista' tgħid qed ikun hemm kollas
tal-ekonomija fuq qed naraw daw il-fabbriki tal-karozzi li jagħmlu ċertu tip ta' manifattura oħrajn. U kważi l-unika triq li fadallhom daw biex jerġgħu jibdew jinvestu fil-armamenti tal-gwerra biex ovvjament l-ekonomija tibqa' għaddej u ma jkollokx dak il-massive unemployment li mbagħad ħajkollok irvellijiet ġol pajjiż tiegħek stess. Foldri taħseb li minn dallat l-Ewropa ħad tispiċċa foldri bil-fors tridu ma tridx at this point fi gwerra kbira, sfortunatament. Jien naħseb soluzzjoni waħda hemm irratbu rashom u jerġgħu jibdew jixtru pereżempju il-gass minn Russja. Irratbu rashom u jibdew ineħħu dawk is-sanzjonijiet li m'għamlu xejn ħlief dajfu u kissu l-ekonomija ta' pajjiżi bħal Ġermanja, bħalma tinti rajna kumpaniji kbar tal-karozzi li kbar li hawn kollha set jitilqu. Dan huwa sigrit magħruf. Ma nafx kemm il-elf sanzjoni hemm fuq ir-Russja. Ir-Russja ssaħħet. Issaħħet militarment, mill-ekonomija, kollox issaħħet. U l-Ewropa l-oppost. Iddajfet minn kollu. Naħseb jiena l-aħjar ħaġa li tista' tagħmel l-Ewropa hija li tibda tersa' daqsxejn iktar lejn Russja u jaraw daqsxejn kif jistgħu jibdew ineħħu u jtaffu minn dawn il-piżijiet. Issa, dak li qed tgħid inti, però fl-istess imbagħad mument għandek il-Roberta Mezzola li di baqgħet sa reċentament ukoll ftit jimilu qalet li aħna ħanibqgħu nagħtu l-kundizzjoni tagħna inkondizjonata prattikament lill-Ukrajna u xi esponenti oħra tal-EU qalu anka jekk meta jieħu l-uffiċċju Donald Trump ma jibqax jiffinanzja l-gwerra dik ħaniffinanzjaw aħna. Da mhux ħajkun ifisser iktar taxxi għall-poplu tal-Ewropa u ovvjament inkunu nibqgħu niġu inqas kompetittivi. Jiena ma nemminx li l-Ewropa tiflaħ tiffinanzja il-gwerra tal-Ukrajna, ma nemminx. Dawna diġà jafu li t-tmexxija ġdida li ġejja issa f'Jannar Amerikana ħadd biddel ħafna affarijiet fosthom is-sosten finanzjarju lejn l-Ukrajna, il-pożizzjoni tal-Amerika fin-NATO, dawn huma affarijiet li l-Ewropej diġà jarahom ġejjin u naħseb qegħdin f'panic mode. Jiena nerġa' ngħidlek ma nemminx li l-Ewropa qatt tista' tiffinanzja il-gwerra tal-Ukrajna mingħajr l-Amerika. Ġifieri jekk qed tibellawha lil ħafna nies ma naħsibx li. Issa, biex jemmu għax inti ukoll semmejna daqsxejn tal-Amerika, da qabel kien hemm l-elezzjoni tal-Amerika, l-MPs kollha Maltin li ġew intervistati ġiex partiti kollha qalu aħna nixtiequ li tirbaħ ovvjament Kamala Harris. Mezzola ma tkellmitx għax ovvjament għandha dik il-kariga u naħseb Basreċ kien ġej u tgħidlek aħjar ma ngħid xejn għax da ħajkonna naħdmu miegħu. Again, da jinkwedak li l-partiti kważi f'ċertu affarijiet saru l-istess. Min kwetawni għaliex kienu fin-naħa l-ħażina. Diena dik l-iktar li tinkwetani għaliex jekk min kienet isegwi bħali u bħalek u bħal ħafna nies hemm barra kif kien l-andament politiku anke fl-aħħar xhur l-Amerika naħseb kienet ċara li n-nies l-Amerikani jridu bidla u kienet ċara li l-appoġġ ta' Donald Trump kien dejjem qed jikber, ġifieri naħseb li f'dan id-bassir kienu żbaljat immens. Issa, ftit ilu wkoll hemm Dr. Zammit Lewis kien kellu jieħu kariga suppost ġewwa l-Unjoni Ewropea, però dan ma ħadix. Enti taħseb li dan ma ħadix għax kien hemm pressjoni qawwija mill-Partit Nazzjonalista kontrih peress dak kien parti mit-tim ta' Joseph Muscat jew għax ġast ma għaddix. Innemma bl-esperjenza li kellu Dr. Zammit Lewis kellu jidħol jgħaddi with flying colours, u ġifieri hija ċara li sar lobbying minna opposta biex dana akkosta kollox ma jieħux il-kariga. Mela, issa f'pajjiżna reċentament hawn ftit jiem li għaddew kellna konferenza kbira tal-OSCE fejn ġie mistieden ukoll fosthom Lavrov u naħseb ta' dajjena il-gvern ħaqqu proset li da fl-aħħar mill-aħħar kien iridu l-paċi jridu bil-forsi jintaqgħu ġiex naħat ma jistax ikun naħa waħda tintaqgħu l-oħrajn noqogħdu ngħajruhom minn naħa l-oħra. Però qisu qabel eżatt bdiet. Ġiet irrevokata l-viża ta' Marija Zakharova u ovvjament il-gvern Russu ma ħax pjaċir biha di u da ġara
għax qalu l-Gvern Malti qal kien hemm pressjonijiet esterni. Inti taħseb li fil-verità da juri kemm aħna maħniex verament m'għadniex indipendenti u ħielsa. U letteralment anke ġo pajjiżna qed nibżgħu nġibu min irridu aħna. Naħseb urejna kemm aħna dgħajfa bħala pajjiż għaliex inti l-viża kienet maħruġa diġà ġifieri ma nafx għalfejn imbagħad għax jagħmlulek pressjoni tliet pajjiżi inti tbaxxir rasek għal darba oħra issa xbajna naraw il-gvern ibaxxir rasu u ġajna anke issa fil-każ ta' Marija Zakharova kellu jbaxxir rasu u ma jtiex il-permess li tiġi Malta. Tajb tkun taf ukoll li il-preżenza ta' Lavrov hawnhekk kienet importanti ħafna u ma kienx faċli jaqqas għalih biex jivvjaġġa għaliex biex wasal Malta kellu flok 4 sigħat kellu jieħu 7 sigħat għadda minn fuq Bengazi biex wasal Malta mill-Russja. Imma hemmhekk turik mbagħad illi d-differenza bejn dak li nisimgħu fuq ir-Russi u l-fatti. Ir-Russi qegħdin juru bil-fatti li jkunu kullimkien, jkunu preżenti kullimkien u li lesti għad-dialogu. Xrajna fil-konferenza kif beda jitkellem il-Ministru Lavrov l-Ukreni għamu tal-qol barra. Dawn huma kollha sinjali li ma jridux jipoġġu bil-qiegħda mar-Russi u nnegozjaw. Dawn huma affarijiet li diplomatikament int ma tagħmilhomx. U Alla jbierek il-medja Maltija tgħix kemm tat prominenza għal dal-fatt ġifieri. Jisom għamlu xi ħaġa kbira, żgur mela flok evalwaw kull kelma li qal Lavrov. Tafaw il-kapolavow li dawn telqu barra minn fuq il-meda tat-taħdidiet. Issa hemm ukoll kien hemm kritika li kritikajt int ukoll fuq dan il-punt li ma li bdiet il-konferenza speċi Ian Borch speċi nikkundannaw għax ir-Russja aggrediet l-Ukrajna. U dan ovvjament jikser in-newtralità aħna suppost pajjiż newtrali. U għandna noqogħdu attenti biex kemm jista' jkun naħdmu biex iż-żewġ partijiet li jkunu involuti jinrasquhom lejn xulxin. Imma ma li tibda naħseb jien bi-statement hekk. Ma tantx isek bdejt b'mod newtrali. Naħseb il-qatli daqsxejn issa hekk u jiena għandi rispett kbir lejn il-Ministru Ian Borch u minn hawnhekk nifraħlu għax-xogħol kbir li jagħmel din is-sena fl-OSCE għaliex u ħanejdu mhix ċajta anke biex wasal il-qbil li sar il-bieraħ biex hemm il-karigi ġodda. Mhix faċli dana kull kariga tkun hemm konsensus ġifieri u kulħadd trid jaqbel fuq il-pajjiżi kollha. Ġifieri x-xogħol li jagħmel Ian Borch u t-tim tiegħu f'dawn l-aħħar xhur kien veru tajjeb, imma jien ma nistax naqbel ma' di li toħroġ u tattakka pajjiż wieħed. Almenu ma kontx insemmi isem. Imma konna jtisma' nikkundanna l-aġir u minn fejn ġew. Għax hawn konfletti oħra fid-dinja. Però l-iktar l-inkwetatni il-bieraħ wasalt minn barra niftaħ l-internet u nara l-press list tal-Partit Laburista. Daw qabdu orajt qed tifaħru l-OSCE f'daqqa waħda nara paragrafu fej qed jikkundannaw ir-Russja għall-aggressjoni fuq l-Ukrajna. Ma nafx minn fejn ġabuha. Għaliex l-ewwel nett int bħala partit ma kellekx għalfejn tidħol f'dik il-biċċa xogħol. Tieni nett jekk irridu ngħidu, jekk qgħid kollox, qgħid għalfejn bdiet l-aggressjoni, qgħid għalfejn. Qgħid għaliex fl-2014 daw bdew jattakkaw u joqtlu kemm Alla ħalaq nies in-naħa tad-Donbass. Anzi, Russja dammu ħafna jissapportu, dammu wisq, dammu 6 snin, jekk mhux iktar. 8 snin biex jieħdu azzjoni. Jena dik tinkwetani, naħseb bħala partit u bħala gvern din ninsew in-neutralità. In-neutralità li ħadmu tant tajjeb fuqha kemm Domintov u kemm Karmenu Mifsubbonniex għax anki dak li ftisni li jagħmel Prim Ministru Karmenu kien ħadem ħafna fil-fatt in-neutralità bdiet taħdem fl-87 jidilli taħt Karmenu Mifsubbonniex. Taħseb li dil jisu l-biża kollha però ġejja wkoll l-illum qegħdin parti mill-liju u l-gvern qed jibża jieħu deċiżjonijiet li forsi ma jkunux in-line eżatt mal-liju
In a way ma tax torsa barra x'dawn nafu x'jagħmlu ma taqbilx magħhom jibdew lek sanzjonijiet bħalma jagħmlu kontra l-Ungerija u xi pajjiżi oħra sakemm prattikament waqgħu il-gvern u jtellaw wieħed li ikun minn tagħhom. Vod naħseb hemm dik il-biża wkoll. Iwa taw, Il-Partit Laburista. naħseb il-gvern Laburista aktar mill-partit, naħseb il-gvern isu għalih l-Ewropa biss teżisti. M'hemm xejn iktar x'toffri d-dinja barra. U diġà qed meta ġejt fi programmi ta' qabel hawnhekk, jekk mhux ħanibdew inħarsu lej blokk ieħor jew pajjiżi oħrajn, aħna diġà mblajna mill-Ewropa, tajjeb. Issa għandna wkoll biża kif nitkellmu, nibżgħu nikkritikaw. Jiena naħseb li ilu ħafna ma jkollna tmexxija illi issa bazzaqja bħalma kien ikollna qabel, u naħseb wasal iż-żmien illi nerġgħu nibdew nirrevedu daqsxejn x'konna x'għandna fil-Kostituzzjoni. X'titlob minna l-Kostituzzjoni anke fejn tidħol in-newtralità. U nibdew nerġgħu inqimgħuha u natwawha. Semmejt daqsxejn ukoll forsi l-libertà li minn għalina li għandna ġol Ewropa. Reċentament, 50 xhur da mhux qed ngħidu snin, kellna s-CEO tat-Telegram ġie arrestat da malli niżel Franza wara li stiednu Macron voldrit mell-aħbieda biex daħx ovvjament qallu speċi ma jistax ikun toqgħod ħallu kollox hemmhekk fuq it-Telegram dik. Kenna riċentament ir-Rumanija għax rebaħ kandidat li daqal ma jridx jiffinanzi iktar il-gwerra tal-Ukrajna issa avventaw li l-elezzjoni titterġa' ssir għax qalu kien hemm xi influenza minn fuq it-TikTok. Il-Ġorġa nafu li hu qed japprovaw l-irvellijiet li qed ikun hemm wara li fl-aħħar mill-aħħar da rebaħ il-partit li hu iktar pro-Raxja milli pro-EU. Fil-Moldova l-ewwel indikazzjonijiet kienu li rebaħ il-kandidat pro-Raxja li hu ħaġa tikkondanna mill-ewwel ir-riżultat qalet da ma jweġġ qalet għax hemm imbabas imbagħad għax rebħu bi ftit tal-EU ma semma xejn iktar u l-elezzjoni kienet tajba. Fiex xejn tara dan kollu. Temmen li hawn teddida kbira fil-verità kemm għal freedom of speech u fl-aħħar mill-aħħar isu kollox qed ikun manipulat hekk il-gvernijiet ma jaqblux ma dak li qed jgħid Brussels. Naħħuhom letteralment saqas naċċettaw riżultat issa. Dik hija d-demokrazija li temmen fiha l-Unjoni Ewropea. Il-Ġorġa tissemmi il-Ġorġa. Il-Ġorġa dat tielet attentat ta' kolb ta' stat. It-tielet mhux l-ewwel dan. Dawna kif jaraw li ġejja xi influenza li ħatkun kontra li ju, jaraw kif jimmanipolaw u jixtru l-popli biex saħansitra joħorġu jagħmlu kif qed jagħmlu l-Ġorġa u kif għamlu l-Ukrajina fl-2014. Daw kollha kienu inċetati mill-Ewropa u mill-West I mean. Li qed naraw fil-Ġorġa mhux xi ħaġa ġdida għaliex din hija t-tielet attentat illi joħolqu l-istess palma kienu ħolqu fl-Ukrajina. Din hija d-demokrazija li temmen fiha Roberta Mezzola pereżempju. Għax fil-fatt they share our values. Issa da kollu li qed naraw. Pajjiżi oħra fid-dinja għax kif qed inti id-dinja mhix li hu biss hawn ħafna iktar. Meta pajjiżi oħra li forsi qegħdin jikbru bil-mod u hemm potenzjal li jikbru ħafna iktar ekonomikament, x'in jaraw dawn l-affarijiet li qed jiġu l-Ewropa? Taħseb li daw jibżaw li jagħmlu xi forma ta' negozjati mal-Ewropa l-qudiem u ħaniġu iżolati iktar milli fil-fema tiegħi diġà qegħdin. Jien naħseb diġà qegħdin juru daw il-pajjiżi li qegħdin jiżviluppaw illi mhux qed jersqu lejn l-Ewropa iżda qed jersqu lejn blokk ieħor li huwa l-BRICS. Nistgħu naraw l-Afrika, pereżempju, fejn marru l-Afrikani. L-Afrikani kienu kollha miġburin madwar mejda ir-Russja ftit xhur ilu mal-ikbar rappreżentanti tal-BRICS. Ġifieri illum x'qed jagħmlu l-Afrika? Anke tikeċċu l-Franċiżi minn fejn kienu. Illum id-dinja tinbidel, l-Ewropa llum m'għadix dik id-demokrazija li konna naraw qabel. Illum saret kien dejjem leader f'kollox. Dejjem leader f'kollox, illum id-dinja tinbidel u nerġgħu nsemmu. Huwa importanti anke lejna bħala Malta biex nibdew nħarsu lejn il-BRICS, nibdew nħarsu anki lejn pajjiżi oħra. Jiena napprezza anke x-xogħol qed jagħmel Ian Borg għaliex
mar pajjiżi bħal l-Emirati, mar pajjiżi bħal Qatar. Ġifieri l-idea li niftħu qegħdin narawha. Qed narawhom. Imma ovvjament issa għandu jkun hemm sforz kollettiv mhux sforz minn Ministru wieħed biss. L-Ewropa in ġenerali, għax qed nitkellmu fuq l-Unjoni Ewropea, daw iridu li jsiru xi tariffi iktar għoljin fuq il-prodotti Ċiniżi biex ovvjament jisna nipproteġu daqsxejn is-suq tal-Ewropa. Però fl-istess nifs daw ovvjament jispiċċaw mbagħad jollu l-inflazzjoni b'mod drastiku. Temmen li kważi issa l-Ewropa spiċċat isa self-defense u flok qed nippruvaw nkunu iktar innovattivi kif konna xi darba u nkunu leaders li nagħtu idea ġodda lid-dinja biex timxi l qudiem. Isna qed naraw pajjiżi li ħarbu għax iktar ċina anke fejn tidħol teknoloġija daw u AI. Naħseb qegħdin diġà 40 sena avvanzati iktar minna. Jinkwetak dak il-fatt li speċi issa qegħdin isna naqalgħu id-daqq fina u naraw fejn ħaweġġew l-inqas. Reactive. We are not proactive but we are reactive. Dik turik illi memx inizjattivi kif inti tista' tkompli tibni l-ekonomija tiegħek, imma tkun reattiv billi tibblokja ekonomiji oħra bħalma qed jagħmlu fil-każ ta' Russja fil-każ ta' Ċina. Issa jidher ukoll ċar li meta kien hemm l-elezzjoni ġewwa l-Amerika u rebaħ Donald Trump, ftit jiem wara Biden insomma u l-amministrazzjoni tiegħu daw flok ħallew jisu transition period kalm biex jieħu l-uffiċċju suppost fil-paċi insomma jkomplu wara. Daw letteralment qed jippruvaw joħolqu gwerra ikbar fl-Ukrajna għax approvaw li jkun hemm long missiles li jistgħu jattakkaw dirett ġewwa Russja. Fetħu wkoll fuq fronti oħra f'Oldri Gaza kulħadd jaf x'inhu għaddej, issem il-problemi wkoll ġewwa Sirja u l-Ewropa ovvjament taqbel ma' da kollu. Tara ħadi li qed issir apposta biex kemm jista' jkun da fix jieħu l-uffiċċju f'Jannar ħajsib ħerba tista' tgħid mad-dinja kollha. They want to leave a bad legacy to Donald Trump. Diki. Dana fadallhom xahar hemmhekk u f'da x-xahar jagħmlu minn kollox biex joħloqu problem kullimkien. Biex Trump jidħol u jsib problema akbar u aktar atmosfera ta' mhux amikevoli, imma atmosfera iktar tensa. Nitolbu l-Alla li jgħaddi daxxa bil-kwiet għaliex ma tantx idrus biex mill-ħena l-ieħor nistgħu naraw gwerra kbira tinqal anki in-naħa tas-Sirja hux. Żgur hekk donnu hemmhekk jisom Sirja l-istess u għandek in-NATO u għandek anki t-Torok qegħdin jappoġġjaw militanti estremi bħal Al-Qaeda. Dawn u anzi qed jippruvaw issa in-NATO qed jippruvaw mexxu n-narrattiva li dawn mhumiex terroristi dawn huma nies moderati. Issa l-Al-Qaeda m'għadhomx terroristi, issa nies moderati għaliex qed nattakkaw il-Assad. U nemmen illi Erdogan kien imbuttat ħafna biex jidħol fiha din in-NATO. Le, hekk jidher. Issa jekk għall-argument ikollu jinżel Assad la qed nitkellmu fuq hekk. Temmen li jista' jkollna l-problemi, eżempju bħalma kellna fil-Libja da wara li qatlu l-Gaddafi, l-Iraq meta qatlu l-Saddam, iġibu instabilità kbira jien kont qed naqra aktarx ħajħarbu 1.5 miljun Sirjan mill-ħabba da li għamlu reċentament. Daw ħafna minnhom mhux kollha fl-Ewropa jispiċċaw f'Oldrietna. L-ewwel li jitlu t-Turkija. Diġà anzi t-Turkija kienet l-iktar pajjiż li laqet Sirjani għaliex hemm madwar 4.5 miljun Sirjan jgħixu it-Turkija. Ma nistax nifhem kif qiegħda toħloq problema fuq għandna. Għax l-ewwel jitlu għandhom. Mbagħad ovvjament jibdew mexjin il-barra ma l-ikbar. L-ewwel impatt hemmhekk. Hemmhekk l-ewwel impatt huwa hemmhekk. U kif qed tgħid inti kif jinżel Assad ħajkonna l-istess sitwazzjoni li hemm il-Libja bħalissa ilhom mill-2011 qasefu fejn huma, ma nafx kemm il-gvern hemm, ma nafx kemm il-gvern kien hemm, imexxu prattikament il-milixas u mhux il-gvernijiet. U l-istess is-Sirja u għandek dawk it-trubbujiet, għandek dawk il-militias li jieħdu over u mbagħad kullimkien, kulħadd bit-territorju tiegħu. Issa
semmejna l-Trump, kważi da ħajispiċċa l-bniedem li da jew salva l-dinja minn dal-problemi kollha jew inkella jisplodi kollox mal-li dik. Enti, mill-esperjenza forsi li kontrajt fl-4 snin li mexxa Trump. X'taħseb ħajġra ħajkun armonija jerġa' jew il-problemi tant ħajiżdiedu li ħajkun kollox out of control. Jiena ħadd pjaċir li laħaq Donald Trump President, però ma jfissirx li ħajkun alleat number 1 tar-Russja. Mhux jekk le, ġaqalu għatnej li huma. Imma l-inqas għandna xi ħadd li diġà qal kemm il-darba, isma' jiena tinsewx, jiena meta kont President jien ma kienx hawn gwerra waħda u dik tagħmel ħafna sens. Ġidana il-mentalità tiegħu mentalità li ħajidħol biha hija li waqaf il-gwerer kull imkien, kull fejn qegħdin. U li kollha nħallqu issa taħt id-demokratiċi. L-unika speranza li għandna hija dik li r-raġel jidher li huwa kontra l-gwerer. U bil-fatti, għaliex meta kien hemm ma kienx hawn gwerer. Anzi gwerer kienu għaddejjin waqfu. Waqfu. Nittamaw iwa, dan huwa kważi sigret magħruf illi ir-relazzjoni li għandu mal-President Putin huma tajbin, nittamaw illi daw iż-żewġ xirjus li jmexxu d-dinja isibu daqsxejn soluzzjoni għad-dinja ngħixu fiha. Biex ngħidu wkoll daqsxejn fuq Trump, speċi da parti minna li tel ovvjament għax jidher jitkellem mod ċar li forsi l-politiċi Maltin u fl-Ewropa madu jitkellem ħadd u da tista' tgħid ħada kontra il-social media u l-gazzetti wkoll għax dak kienu kollha kontri ħansi benjaw mill-Facebook u hekk. U xorta nexxu li jirbaħ. Għax inti meta tipprova toħnoq il-leħen ta' xi ħadd, iddur kontrik. Da ġiet pratikament kif qed tgħid inti kontra kulħadd. Id-deep state, il-media, kellu kulħadd kontrih. Imma meta tipprova toħnoq il-verità tista' toħnoq għal ftit snin bħal mamlulu. Imma l-verità dejjem terbaħ. Bħalma rebaħ issa x-xahar li għadda. U taħseb in-nies li qed idawwar ruħu bihom folder da għandek il-Elon Musk li huwa tista' tgħid ġenju apparti biljunarju, nies bħal Kennedy li wkoll ma ddejqux jieħdu pożizzjoni estrema li jitkellmu kontra l-Big Pharma u qal li jrid jerġa' jara lil poplu verament healthy, jiklu healthy, jagħmlu l-sports flok kollu tittaqqab għal kull ħaġa li tittamel. Fodel dat tim li ħajamel l-ideal biex forsi d-dinja terġa' tinqala mill-problemi u l-mart kollu li ġibna fuq idejna. Naħseb ħatkun ġeja revoluzzjoni, rivoluzzjoni fejn naraw d-dinja u l-ħajja tagħna ferm aħjar milli kienet dawn l-aħħar snin. Anke l-fatt li daħħal il-Tucker Carlson ukoll ħjuża l-abilitajiet ta' Tucker dik ħatejn ħafna anke fil-medja. Iva, ġifieri naħseb it-tim li qed jibni madwaru Donald Trump naħseb ħankunu qegħdin naraw revoluzzjoni imma għat-tajjeb. Issa ngħaddieħla 2025. X'taħseb li ħankunu qed naraw forsi ġewwa Malta xi tibdilu forsi anke fl-Unjoni Ewropea u d-dinja in ġenerali. Malta, ifhimni, ma nis-suppost, mhux suppost li għandna elezzjoni ġenerali ġejja, ġifieri. Mhux suppost Tifhem ħanejdu imma dan ħadd ma jkun jaf se jiġri, inti taf il-ġimgħa fil-politika hija twila le ekku. Imma nemmen li bħala Partit Laburista anke issa mindu daħlu Alex u jien, speċjalment anke Alex qed jagħmel diġà ħafna xogħol mal-kumitati u mad-delegati, ġifieri diġà qed naraw x'għali. Jien Borġ ovvjament kellu task jibsa ħafna dal-aħħar xhur. L-OSCE ġifieri nemmen issa li kif spiċċalu dan it-terminu issa ħajkun qed jitfa' iktar enerġija u ħin fuq il-partit u fuq il-gvern, ġifieri jiena naħseb li jekk natulizzaw dawn il-vantaġġi kollha li għandna, naħseb il-gvern għandu jerġa' jibda jirkupra u jibda jqum fuq saqaħ għaliex nammettu dal-aħħar xhur ma kienx perjodu sabiħ la l-partit waqt. Mhix ċajta titlef dak l-eluf ta' voti 50 xhur prattikament. Imma nemmen li ejja nkunu pożittivi, nemmen li jekk it-tmexxija jaqbdu jitfit, naħseb nerġgħu nibdew inqumu fuq saqajna u nimxu l-qudiem.
mhix ħatkun triq faċli għaliex l-idejat huma differenti. Imma nemmen li anki jekk nistgħu nresqu iktar nies lejna, nresqu dawk in-nies li tlifna f'dan l-aħħar sentejn, f'dan l-aħħar 3 snin. Nemmen li l-partit għandu jieħu s-saħħa biex jerġa' jibda jipprepara bis-serjetà għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. U l-Ewropa in ġenerali għax aħna parti mill-Ewropa fil-tajjeb u l-ħażin. Ħanġorru l-pejs. L-Ewropa, inti taf, inti qatt ma kont supporter tal-Ewropa, qasar jekk tajt qalbi għax qatt ma kont fiduċjuż. Imma l-affarijiet ma tantx jidhru huma sbieħ u jekk ħanibqgħu pereżempju nafsu u nimbuttaw lill-Ukrejani biex jibqgħu jiġġieldu u ma jpoġġux fuq mejda tan-negozjati naħseb ma tantx għandna futur sabiħ jiena naħseb ħanibdew naraw iktar piżijiet ġejjin għalina. Aha. Issa l-aħħar forsi messaġġ li tixtieq tgħaddi lin-nies ovvjament għax sar isqin ukoll anke lejn naqra festi biex forsi jkun iktar armonija fostna u lill-Partit Laburista x'inti temmen fih, però anke fl-aħħar mill-aħħar lill-Partit Nazzjonalist u n-nies in ġenerali aħna poplu wieħed u ovvjament irridu kemm jista' jkun ikollna Malta aħjar. Ekku, ewwel nett issa ejja nikkalmaw daqsxejn forsi impoġġu daqsxejn il-politika fil-ġemp u nistieħu daqsxejn u naraw li daw il-festi ġejjin jerġgħu jaqduna. Però iva, naħseb għandu jkun mument ta' riflessjoni għaż-żewġ partiti kif għandhom jittekkiljaw anki l-problemi interni li għandhom, ġifieri ġejja sena ġdida. Jiena x'jagħmluhu l-PN ma tantx interessani, jiena l-importanti li bħala Partit Laburista nerġgħu ninaqdu ħalli nerġgħu nagħtu kedda kif dejjem tajna dal-aħħar snin lill-Partit Nazzjonalista. Nieħu l-okkażjoni wkoll illum biex nawgura happy birthday lill-Prim Ministru Roberta Bela x'illum għandu il-birthday. Awguri Prim Ministru. Mela, nirringrazzjak tal-li kont magħna u nisperaw is-sena d-dieħla nerġgħu nintaqgħu ħalli naraw x'ikun sar għax ovvjament ħadd tkun sena interessanti, speċjalment wara li jkun hemm tibdil fl-amministrazzjoni ġewwa l-Amerika żgur li jiġri hemmhekk taffettwa ovvjament id-dinja kollha. Nirringrazzjak. Nsellmilkom, grazzi. Nirringrazzja t-telespettaturi li kienu magħna llejl u nħeġġixkom biex tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla wkoll. Grazzi ħafna.